Fit-tielet seduta tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament it-tlieta fl-Awditur Ġenerali reġa' xedt dwar ir-rapport tiegħu fuq l-industrija tal-films reġa' ġie kkonfermat kif l-investiment li sar mill-Malta Film Commission qed iħalli impatt pożittiv fuq l-ekonomija lokali. Ġie spjegat li dan isir b'diversi modi kemm bl-ammont ta' miljuni ta' euro f'ritorn li jitħalla f'pajjiżna u li hu ta' valur miżjud iżda wkoll għall-ammont ta' taxxi miġburin. Fuq rapport għall-2022 l-Awditur Ġenerali għall l-ammont ta' nefqa fuq rebates li kien ta' ftit aktar minn 30 miljun euro inġabret kollha għal f'dik l-istess sena l-Gvern daħħal 35 miljun euro. Matul dik is-sena saru 24 produzzjoni li bejnietom ħallew Malta ma' 70 miljun euro. L-Awditur jgħid li din in-nefqa hija marbuta diretta mal-produzzjonijiet u fil-fatt l-ammont li ħallew f'Malta dawn il-produzzjonijiet kien effettivament aktar. Kien innotat b'mod pożittiv ukoll li fl-aħħar 4 snin ilħolqu aktar minn 2000 post tax-xogħol fejn jitlu proċeduri ta' governanza l-Awditur huwa tal-opinjoni li dejjem hemm lok għal tisħiħ bħalma jeħtieġ jissaħħaħ l-investiment governattiv fl-infrastruttura għal films f'aktar staff għal Malta Film Commission. Fl-istess ħin l-Awditur Ġenerali Charles De Guara stqar li jekk l-industrija tal-films tmur tajjeb, allura l-pajjiż kollu se jgawdi. Sostna li l-industrija tal-films trendi ħafna lil pajjiżna. Fl-istess kumitat ix-Shadow Minister Nazzjonalist tal-Finanzi Graham Bencini ħalla lil kulħadd bħalqu miftuħ kif staqsa lill-Awditur Ġenerali x'inhi government subvention, terminu mill-aktar komuni li tintuża fl-amministrazzjoni pubblika u fil-qasam tal-finanzi tal-Gvern. Indikazzjoni ċara li Bencini lanqas għandu idea kif jaħdmu il-finanzi tal-Gvern.